L-eks Prim Ministru u eks mexxej tal-Labor Joseph Muscat ser ikun qiegħed jitressaq quddiem il-Maġistrat Rachel Montebello nhar it-tlieta 28 ta' Mejju. Muscat ser ikun qed jiġi akkużat b'ħasil ta' flus u korruzzjoni fost l-oħrajn, bħall-eks deputat mexxej u Ministru Laburista Konrad Mizzi kif ukoll l-eks Chief of Staff ta' Kastilja Keith Kembri. It-tieni grupp ta' akkużati li qed jiffaċċjaw akkużi serji oħra jinkludu lil Clisfern, kif ukoll il-Gvernatur tal-Bank Ċentrali Edward Cicluna. Madankollu, għadu mhux ċar meta dan il-grupp ta' akkużati ser ikun qiegħed jidher quddiem il-qorti kriminali. Il-prosekuturi aktar kmieni din il-ġimgħa resqu l-akkużi kontra dawk kollha li kellhom sehem f'waħda mill-akbar konfoffi kriminali u kien propju sit netnews.com.mt li żvela b'mod esklusiv dawn l-akkużi fosthom il-frodi ta' 30 miljun euro min-naħa ta' Joseph Muscat. L-akkużi kriminali ħarġu wara inkjesta maġisterjali dwar il-ftehim ta' privatizzazzjoni ta' 3 sptarijiet tal-Istat. Inkjesta li sissa għadha mhux ippubblikata minkejja pressjoni enormi minn entitajiet varji u anke mill-Partit Nazzjonalista sabiex kulħadd ikun jaf il-konklużjonijiet tal-inkjesta. Ironikament nhar il-ħamis il-Qorti Ċivili ordnat li Muscat jingħata aċċess għad-dokumenti li hemm fir-rapport ta' din l-inkjesta fejn issir referenza direttament għalih.